Mhuwiex faċli li tikkombina lil priġunieru u lil vittma fid-deċiżjonijiet li tieħu, iżda l-proposti li għandhom iwasslu għal detenzjoni b'dixxiplina u dinjità jindirizzawhom it-tnejn li huma għax it-tnejn huma membri tas-soċjetà tagħna. Hekk qal Dun Franco Fenech, il-fundatur tal-Fondazzjoni Rise, meta fil-programm Net Live irreaġixxa għad-9 proposti ippreżentati aktar kmieni din il-ġimgħa mill-Partit Nazzjonalista. Mhijiex faċli illi tikkombina il-priġunieru u l-vittma. Jiena naħseb li dawn id-9 proposti b'xi mod jindirizzawhom it-tnejn. Irridu nżommu f'moħħna li dawn huma persuni membri tas-soċjetà tagħna. Dun Franco qal li rridu nżommu f'moħħna li ħafna mill-priġunieri se jkunu lura fis-soċjetà la darba jiskontaw is-sentenza fil-ħabs. Għaldaqstant qal li l-interess prinċipali tagħna għandu jkun li ma jkollniex persuni li jirrepetu r-reati li jkunu wettqu fil-passat u allura ma jkollniex aktar vittmi. Il-fundatur tal-Fondazzjoni Rise li taħdem viċin il-priġunieri biex tgħinhom fit-tranzizzjoni mill-ħajja fil-ħabs lura fis-soċjetà kompla lil fatt biss li saru proposti bħal dawn u pożittiv ħafna. Il-fatt biss illi saru proposti f'dan ir-rigward diġà hija xi ħaġa pożittiva ħafna. Illa għaliex aħna nafu li l-kawża tagħna mhijiex kawża popolari u populista, mhix kawża li forsi politikament se tiġbed xi voti. U allura meta wieħed jagħmel proposti bħal dawn ifisser li qed iħares li l-ġid tal-persuna u tas-soċjetà. Dun Franco Fenech qal li l-għan tal-fondazzjoni mhix li l-priġunieri jinħelsu mill-ħabs, iżda li tara li dawn jerġgħu jkunu parti mill-benesseri tas-soċjetà għax la darba taqla persuna miċ-ċirku kriminali tkun qed taqla ġenerazzjoni sħiħa. Mistoqsi minn Robert Cremona dwar it-tħassib li jġib miegħu l-fullar fil-ħabs u qal li dan jinkweta ħafna lill-fondazzjoni għax hu bla bżonn. La darba, grazzi għal proposti mresqa mill-Partit Nazzjonalista, ħareġ biċ-ċar li hemm soluzzjoni għal din il-problema. Madankollu stqar li din il-problema sissa għadha mhix qed tiġi indirizzata u l-priġunieri qed jgħixu f'ambjent li minnu nnifsu ma jgħinx fir-riabilitazzjoni.